Fissem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. U li nirringrazzjawk tal-li ġbartna hawnhekk. Ringrazzjawk ta' dil-ġurnata hekk għażiża l-ħamis. Mument fejn aħna saċerdoti ninġabru fl-imkien, fejn isir ħafna talb għal vokazzjonijiet għal-qdusija tas-saċerdoti. Illum ukoll li għal-velja tal-ordinazzjoni. Ringrazzjawk mulej tal-li qabel xejn tajtna lil Marija biex setet tagħti inti lilek lilna. Kemm nixtieq li ninvistak o Ġesu sagramentat f'kull artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandunat. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq il-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati u ta' dawk li ma jarfukx biex tant qlub lilek kont nagħti. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma liex qalb waħda tajtni kollha lilek jien nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema tal-Papa, Missier خبزنا كل يوم أعطينا اليوم اغفر لنا ذنوبنا كما احنا نغفر لمن هادي علينا لا نعيش في التجريب الزاهرسنا بالدنيا آمين. Slima lik Marija bil-gratta mimlija l-mulejmijek imbirka inti fost in-nisa. حديثة مريم وعلى اطلق علينا متنبين الشوق السيئة الموت آمين. كم البدو الشوقين عليهم تديم آمين. Nitolbu flimkien it-talba tal-Asar. وعليه اسني Fittex-enni. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Perpetuerlis amin Dejjem int fil-glorja ta' Missierek l-Adamu tajtu l-ħajja biex ikun ixbija tiegħek. Għat li l-għadu min ġo siġra għarraq biħu bedu minnek inti maċħatlux imħabtek imma nżilt fl-ard biex tfittxu. U sir bniedem min ġu verġni biex fil-bniedem tħabbeb malla tajtu l-maħfra u ħajja ġdid
bl-ilmijiet tal-Mamudija. Ma stmerrejtx mulej li titla fuq salib wixxerred demmek, ħadd int stess il-mewt biex tifdi lil-sil li għamal silu. Iżda b'mewtek sibt il-glorja tal-qawmien minant missierek li wkoll għamlek ir-rastana għalli bikin miegħek. Ibqa' ħares dejjem fina ferħi lejk. Kif għal-grazzja rġajt wellitna fil-qawmin seħibna miegħek. Glorja lilek fir-rebtijek fuq il-mewt Ġesu setani mal-missieru mal-ispirtu ġie jintradlek issa u dejjem. Amen. Jien bdilt li l-ferfa li tiegħi, Alleluja. Nolli mulej għax interfajtni, sama ferrax redewati Natajjejni zejjaħtlek, inżaħtlek u infejjaqtni. Mulejt il-lajt li mil-mewt li l-ruħi, fl-isni minn fost dawk li jislu fil-ħofra. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu, faħru li semmim għaddes tiegħu. Għax ftit iddum is-saħħa tiegħu, iż-żgħar fil-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwila jaddafer. Mulej bil-pjaċir tijek, u l-għodnantam għanja etni. Lilek sejjaħt mulej, lil-sidi tlabt il-ħnina. Sej faħrek forst titrab, sej xandar il-fedel tatijek. Int bdilt fi sfini l-għali tijaj, nizzajtni minni ked bil-ferħa zimtni. Gloria l-Missieru l-Liben u l-Spiritu Santu.
Dilt li ferk l-għali tijaj, Alleluja. Aħna tħabbibna ma' Alla bis-saħħa tal-mewt tal-ibni. Alleluja. Kien il-bniedem li ħtietu maħfura li Jandu dnub tiegħu mistur. Jimbqaj siket u imfena ġismi, jina u nokrop il-jum kollu. Id-dnub tijaj jinsqarrejt lek, u il-ħazen tijaj maħbejtu lekx. Għalek kull minu twajjeb li lek jitlob fi żmien in-niket, jekk ifuru l-mijiet kotrana lilu qatt ma jilħu. inti kellna li għal-ħabi tal-isni, id-dawarni t-ferrahmi bil-leħenti. Nalmek unurik it-triq li għandek tieħu, inwissik u nżomma jnejja fuqek. Ħafna huma tbatijiet tal-ħżiena, iżda min jittama fil-mulej jitħaddan bil-ħnina. U lilli ben u lilli Spiritu Santu. Aħna tħabbibna ma'Alla bis-saħħa tal-mewt ta' ibnu. Alleluja. Minu bħalek fost il-qawwija mrej, minu bħalek fil-qosja. Alleluja. Niżżuk ħarmu lej Alla li tista' kollox, li intu li kont, tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġnus imtlew bil-korla, imma ġiet il-kolla tijek, wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. Lil-qaddisin u l-dawk li jibżgħu min ismek, kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Għax twadda bil-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna.
u xejn ma ossew ħajjithom hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Gloria al-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kristu mid-darba minħabba dnubietna u li hu ġust miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Kien moti għal-mewt fil-ġisem imma ħal-ħajja fl-ispirtu u issa salva lilkom ukoll, mhux għax tnadda fil-ħmiex tal-ġisem, imma xi talba lil Alla ħirġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela fis-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu s-seta u l-qawwiet tal-anġli. Father Alex għalli biex illum kellemkom dwar it-tappa ta' Lazio tal-Lezzjo Divina. Fl-Angelus tas-6 ta' Novembru 2005, il-Papa Benedittu XVI kien saħa ħafna dwar l-importanza tal-Lezzjo Divina għaliex il-kelma tal-Bibja għandha l-qawwa tal-Ispirtu Santu li jrid jikkomunika mal-bniedem. Il-Papa Benedittu jgħidilna hekk: din tikkonsisti filli wieħed jieqaf fit-tul fuq is-silta tal-Bibja, jaqra u jerġa' jaqra, kważi jixtarla kif jgħidu l-missirijiet tal-Knisja. U biex ngħidu hekk jassrilha s-sugu kollu tagħha biex jżomm ħaj fih l-ispirtu ta' meditazzjoni u hekk jagħti sens lil ħajja konkreta tiegħu ta' kuljum. It-tappi tal-Lezzjo Divina huma ispirati mill-ktieb ta' 12 seklu is-sellum tal-Patrijiet Scala Claustralium ta' Ġugo II il-Kartużjan. L-istess ħsieb insibuh fil-Knisja tal-Lvant fix-xogħol ta' San Klimaku, is-sellum tat-tela divina, ispirat mis-sellum mill-art għas-sema li ra Ġakob f'Ġenesi il-kapitlu 28. Bħalma tafu l-ewwel tappa tal-Lezzjo Divina hija l-Lezzjo, il-qari tas-silta tal-kelma ta' Alla. Dan fuq kollox jitlob stat ta' ġabra u preparazzjoni interjuri, dik li ngħidula stazio. Fit-tieni tappa għandna mbagħad il-meditazzjoni tas-silta, jiġifieri l-approfondament tas-sens tat-test, il-meditazzjo. Wieħed hawnhekk irid iħalli l-kelma ta' Alla tinżel mill-moħħ għall-qalb u jħalli l-grazzja ta' Alla taħdem
u tagħti d-dawl fil-waqt li jixtar il-kelma tal-Alla. Għalhekk ir-ruminazzjo jew mastikazzjo hawnhekk il-kelma tal-Alla tmiss lill-persuna individwali u tagħti lok għad-disċerniment. It-tielet fażi bħalma tafu hija li wieħed jitlob permezz tal-kelma tal-Alla, l-orazzjo. U hawnhekk għandna diversi talbiet, it-talb ta' pentiment, it-talb ta' petizzjoni, it-talb ta' ringrazzjament u it-talb ta' tifħir. Ir-raba' tappa hija dik tal-kontemplazzjoni, kontemplazzjo, fejn wieħed jidħol fid-dimensjoni ta' Alla u jiggustah. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, jgħidilna s-Salm 33. Bil-Latin cum templum ifisser li wieħed qiegħed fi żmien imma qiegħed ma' Alla. U għalhekk dan iż-żmien mhuwiex kronos imma kairos, żmien ta' salvazzjoni. Dan l-aspett ta' kontemplazzjoni jagħtina l-ferħ, il-konsolazzjo, fil-waqt li nixtar dak qed jgħidli Alla, diskrezzjo, sabiex imbagħad nieħu deċiżjoni, deliberazzjo. U għalhekk illum se nifqu fuq dan il-punt li wassalni jien biex il-kelma tal-Alla tenni nieħu azzjoni. Il-Biblista Swetnam tal-Biblicum jgħid, "It is here that the choices involved in choosing a particular vocation or of living out a particular vocation are clustered." Hawnhekk ikun kapaċi naqra l-istorja ta' ħajti fid-dawl tal-qawmin ta' Kristu. U għalhekk din il-kelma ta' Alla tibatni nxandar, missjo, il-ferħ ta' Alla ma' kull imkien. U hawnhekk għandna l-episodju tad-dixxipli ta' Emmaus illi wara li inteqgħu mal-kelma ta' Alla u niżlet fil-fond ta' qalbhom marru lura Ġerusalemm ixandruha. U għalhekk din hija ħuti azzjo, eżattament azzjo sagra. Ugo ta' San Vittor fit-12 seklu jitkellem minn dan l-istadju wkoll tal-azzjo u jsejjaħlu operazzjo. Għal Thomas Keating, trappist Amerikan, hawnhekk għandna s-servizz, għandna l-qadi, għandna s-solidarjetà. God in us, serving God in others. U għalhekk ħuti l-azzjo tal-lezzju divina twassalna sabiex ngħixu l-frott tal-Ispiritu Santu li huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. San Pawl il-Galatin, chapter 5. Dak li jkunu rċevejna permezz tal-kelma ta' Alla għandna nagħtuh lill-oħrajn. B'xejn irċevejtu u b'xejn għatu. Mattew kapitlu 8. U għandna wkoll il-parabola taż-żerrija anke f'San Mattew. Dak li mbagħad inżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Kulħadd skont l-abilità u l-kapaċità tiegħu. San Pawl lil Filippin chapter 4 jgħidilna u kull ma tallimtu
u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Dwar l-azzjo il-Papa Benedittu XVI fil-Verbum Domini hija dwar is-sinodu li kien sar dwar il-kelma tal-Alla fin-numru 87 jikteb hekk. We do well also to remember that the process of Lectio Divina is not concluded until it arrives at action. Aktio, li din nitkellmu fuq allum, which moves the believer to make his or her life a gift for others in charity. Walek ħuti l-kelma tal-Alla, speċjalment aħna s-saċerdoti għandna timbuttana għall-opri ta' ħnina. Il-Lezzju Divina tfisser għalhekk titkellem ma' Alla sabiex taqdi lill-proxmu. Il-mistika Franċiża Madeleine de Brel tgħidilna, we find that prayer is action and action is prayer. Fil-fatt Ġesu hekk se jgħidilna. Tassew ngħidilkom kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti għamiltu miegħi. U dan ukoll kien qalilna ħafna snin ilu l-Papa San Giovanni Paolo II fl-eżortazzjoni apostolika Pastores Dabo Vobis fejn qalilna għalhekk is-saċerdot innifsu jrid ikun dejjem iktar personalment mitla tal-kelma ta' Alla. Mhux biżżejjed li jkun intis mill-problemi lingwistiċi u eseġetiċi tal-Iskrittura għalkemm dan żgur hu meħtieġ, iżda jeħtieġlu jersaq lejn il-kelma ta' Alla b'qalb doċli u bi spiritu ta' talb biex din il-kelma tidħol fil-fond ta' ħsibijietu, tas-sentimenti tiegħu u toħloq fih mentalità ġdida, il-ħsieb ta' Kristu. Għalhekk klinimu l-għażliet tiegħu, l-atteġġamenti tiegħu, l-azzjo għandhom ikunu dejjem iżjed tħabbira u xhieda tal-Evanġelju. Kif jgħid San Pawl, mhux jien ngħix, imma Kristu jgħix fija. U anke l-Papa Franġisku fil-Kostituzzjoni Apostolika fuq il-ħajja kontemplattiva femminili tal-2014 jgħidilna hekk. Il-ġurnata tagħkom personali u komunitarja għadduha mill-arbil tal-kelma tal-Alla. Hekk il-komunitajiet isiru skejjel fejn il-kelma tiġi mismuha, mejxa, dak li din nitkellmu fuq illum, u imħabbra lil dawk li jintaqgħu magħkom. Fl-aħħar nett tinsewx il-Lezzju Divina ma tingħalaqx fid-dinamika tagħha imma twassal għall-azzjoni, azzjo, li tqanqal lil min jemmen biex isir don għall-oħrajn fil-karità. Hekk hi tagħmel frott qotran fil-mixja li fiha titwaħħad ma' Kristu, il-għan tal-ħajja kollha tagħna. Il-Papa San Paolo VI fl-eżortazzjoni apostolika Evangelii Nunziandi tal-1975 kien qal li l-familja għandha tkun bibja miftuħa, il-kelma ta' Alla miftuħa għad-dinja kollha. U hekk ukoll kien kompla jgħid il-Papa Giovanni Paolo II fir-raba' laqgħa mundjali tal-familja f'Manila li kienet saret fl-2003 għalkemm huma kien xmar minħabba saħħtu. Għamlu mill-familja tagħkom paġna miktuba tal-Evanġelju. U hekk ukoll ħuti aħna nagħmlu bħala saċerdoti. Nikdbu
paġna ġdida tal-Evanġelju kuljum permezz tas-saċerdozju tagħna. U b'dan il-mod ħuti li nkunu tradutturi, life translators, life L-I-V-E, life translators tal-kelma talla meta ngħixuha verament fil-ħajja tagħna. Inkella jekk il-kelma ta' Alla ma ngħixuhiex fil-prattika, ma nepplikawhiex, forsi wkoll nagħmlu il-kontra, inkunu tradituri tal-kelma t'Alla, traitors tal-kelma t'Alla. Il-kelma t'Alla ħuti trid tinkiteb permezz tax-xhieda nisranija. U għalhekk anke illum quddiem id-dinja li nemmnu li għandha l-għaġġ għal Alla, ejjew inħallu ngħixu l-Evanġelju u nxandru il-kelma t'Alla. U għalhekk l-ewwel qabel kollox fil-ħajja tagħna nisranija u komunitarja irridu nxandru u nkunu xhieda tal-kelma, il-marturija, sabiex niċċelebrawha b'mod ħaj il-liturġija, f'komunjoni ta' mħabba, anke komunjoni saċerdotali, koinonija, qadi, djakonija, u bekk inxandruha bħala missjoni, missjo. Dan kollu jwassal sabiex nintlew bit-tama u naqsmu l-esperjenzi pastorali u anke id-diffikultajiet f'din is-sinodalità presbiterali. U dan huwa l-mument li jiġi wara l-azzjon li huwa l-kollazzjo. Xi ftit snin ilu kont rajt il-ktieb The Hidden Enemies of the Priesthood, miktub mid-Dominikan Basil Cole li kien professur tat-teoloġija tal-Angelicum ġewwa Ruma. U dan tani x'nifhem li għandna nippurifikaw l-azzjonijiet tagħna. Irridu nkunu azzjo sakra. U għalhekk hemm bżonn ta' dik iż-żabbra xi kultant mill-fanatiċiżmu parrokjali. Imma fuq kollox hemm bżonn ukoll iż-żbir iktar fin mill-vanaglorja, tal-ambizzjoni, tal-ejra, tar-reba, taż-żina, tar-rażan, tal-għada u tal-ass. Li sfortunatament naraw li jifnu lil xi wħud minna. Dan huma tassew l-edewwa moħbija tas-saċerdozju. U għalhekk irridu nitħarġu fil-virtù tal-kelma t'Alla hija fuq kollox il-virtù tal-qaddisin. Għaliex fil-momenti tal-prova, fil-ħajja prattika tagħna bħala saċerdoti, ikonna xi kultant nispiċċaw li jridu nagħmlu ftit minn kollox. Tagħmilha ta' sangristan, tagħlaq u tiftaħ il-knisja, forsi tagħmel xi bukkett tal-wart jew tnaddaf jew timla biż-żejt il-gandlieri jew tixel ix-xema, iddoq il-qniepen biex ma ngħidx minn barra t-tisjir u l-ħasel u l-ħasil tal-ħwejjeġ. Minn barra wkoll tispiċċa wkoll tagħmilha ta' portinar. Veru bħala saċerdoti għandna niddelegaw lil-lajċi u għall-grazzja tal-hemm diversi ministeri u lajċi impenjati, imma xi kultant ir-realtà turik mod ieħor u jkollok bla ma trid ixxammar idejk għal kollox. Għaliex Kristus saċerdot ġie fid-dinja mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Is-saċerdot huwa l-Ministru ta' Alla. Il-kelma Ministru ġejja mill-Latin minus stare li tfisser tkun inqas quddiem ħaddieħor. Jiġifieri tkun għaddej, djaknu, djakonos, diakonija. Jiġifieri taqdi fin-nofs, taqdi lil kulħadd. Dan huwa l-qofol tas-saċerdozju. Is-saċerdot ordnat bħala Ministru ta' Alla,
sabiex ikun għaddej ta' Alla. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtarkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Hekk insibu f'San Ġwan chapter 5. U għalhekk ħuti ejjew nagħmlu minn qudiesa niċċelebraw kuljum li hija azzjo sagra bħala offerta lill-Alla, kalamita lejn Alla u ngħinu l-ħaddieħor jersaq lejn Alla u mhux xi teatrin tas-saċerdot jew għax ma jkollniex intenzjoni ma nqazzux minħabba s-saħħa tal-pastorali sagramentali tar-riffata. Saċerdot li jibni s-saċerdozju tiegħu u l-pastorali tiegħu fuq innifsu ikun qed joħloq kult leħ innifsu. Presbiter Latrea. U għalhekk hemm bżonn nippurifikaw l-azzjo tagħna propju permezz tal-kelma tal-Alla. Biex ma ntawwalx li s-sena din iċċelebraw 30 sena mill-mewt tal-venerabbli Don Tonino Bello, l-isqof li miet fama ta' qdusija ta' 58 sena. L-aħħar omelija tiegħu ta' ħamis ix-xirka tal-1993 kienet verament qatt ta' azzjo sagra, il-ħajja tiegħu rifless tal-kelma ta' Alla. U għalhekk nagħlaq bil-kwotazzjoni ta' San Ġagbu, chapter 1, il-vers 22 sa 25. Kunu intom dawk li jagħmlu doing il-kelma u mhux tisemmewha biss u hekk tqarqu bikom infuskom, għax jekk xi ħadd jisma' l-kelma u ma jagħmilhiex, ikun bħal bniedem li jara f'mera l-wiċċ li bih twieled. Jara lilu nnifsu, jitla' u malar jinsa kif kien. Imma dak li jarbel sewwa l-liġi perfetta tal-ħelsien u jżomm sħiħ magħha ma jkunx wieħed li jisma' biss u jinsa, iżda jkun wieħed li jagħmilha. Ħini dan fl-emil tiegħu. Jalla wara l-azzjo sagra tal-lezzju divina inkunu nistgħu ngħidu flimkien quddiem Ġesu il-lejla preżenti fostna, niżżikħar Kristu Ġesu Sidna li tajtni l-qawwa għal dan ix-xogħol u li derlek li kienet tisħoq lil fiduċja tiegħek u għamiltni Ministru tiegħek. Sommu ftit iskiet issa wara li smajna l-importanza li l-kelma trid tiġi mejxa mhux kull min jgħid li mulej imma kull min jagħmel ir-rieda tiegħi.
id-dixxib li ferħu, alleluja, alleluja. id-dixxib li ferħu, alleluja, alleluja. Meta raw lil mulej, Alleluja, alleluja. glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, id-dixxib li ferħu, alleluja, alleluja. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sbieħ. alleluja. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajne fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qoddim, nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddixu li sem tiegħu. Mina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. Wera l-qawwa ta' tiegħu, xerret il-dawk li huma mqabbra f'qalbhom. Zel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla iċkejknin. Mela kull ġil minnu bil-ġuħ u l-onjadhom barra b'xejn. Aħsib Izrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Ħalma wiegħed il-missirietna biex Abraham nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Alleluja. Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Kollna ferħana nagħtuh it-tifħir u nitolbuh isma' it-talb. Mulej ftakar fi knisja mqassa tiegħek li inti bnejt fuq l-apostli u xerritta mad-dinja kollha. Inti t-tabib tagħna tar-ruħ u tal-ġisem. Farraġ wejn dil-ħutna il-morda. Serraħ lil dawk li huma mtaqlin bil-hemm u d-dwejjaq. Bis-salib u l-qawmin tiegħek inti ftaħt it-triq tal-ħajja ta' dejjem għal kulħadd. Nkomplu. Inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, frinna dnubitna, palma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda l-isna mit-teni. U Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena nsiru tajbin u minn imsejkna nsiru ħinja. Wettaq fina l-emil u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqsu qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar.
Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbir kull mulej. نرد حال الله dal misteru warku btejna Ejjew mela naduraw u nirriġiġu għad ma jispiċċa. Missier inroddu l-liber nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla għedha dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Faħru il-mulej ngħidu ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. Ringrazzjaw ħafna għal Father Charles għal riflessjoni jekk sabiħa u studjata tal-azzjon. Thank you. L-adorazzjoni li jmiss issa ħad tkun it-triq tal-għajn fil-festa tal-qalb ta' Ġesu u tkun fil-5 mhux fl-4. Sadattant il-lejla fis-seminarju ħajkun hemm il-velja ta' talb u la għada fis-6:30 l-ordinazzjoni ta' Father Santa Diaknu Matthew.